Il-Ministru għal-Għawdex u l-Pjanar Clint Camilleri enfasizza kif is-sena 2024 kienet waħda rekord tas-settur turistiku fi Gżira Ewċija, tant li għall-ewwel darba iżjed minn 2 miljun turist żaruha matul il-12 xahar in kwistjoni. Minn barra hekk qal li dawk li raqdu xi lejl jew aktar fil-postijiet ta' akkomodazzjoni li toffri l-Gżira ta' Tletolijiet kienu jgħoddu għal iżjed mill-livell ta' qabel il-pandemija tal-COVID-19. Il-Ministru tenna dan fil-Parlament quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, il-PAC. Matul din il-preżentazzjoni ħareġ li meta wieħed qabbel il-prestazzjoni tal-2024 ma' dik tal-2012, iż-żieda totali tat-turisti kienet ta' 57%, bl-akbar żidiet jiġu reġistrati fix-xhur kwieti jew shoulder months, kif huma magħrufin ukoll fl-industrija. Ġie notat ukoll li jekk wieħed jieħu xarejn bl-inqas numru ta' viżitaturi fl-2012 li kienu Jannar u Diċembru u jqabbilhom mal-2024, iż-żieda hi ta' 82%. Dan kollu jorbot mal-fatt tal-konnettività u dwar dan il-Ministru Camilleri spjega kif l-ammont ta' vjaġġi żdied mod sinifikanti meta mqabbel ma' snin moddija. Il-Ministru għal-Għawdex għamel referenza wkoll għal proġett tal-Airfield f'Għawdex li hu mirat biex jagħti mezzi ġodda ta' konnettività effiċjenti u partikolarment għal turiżmu speċjalizzat. Għaldaqstant iħsib wara din l-infrastruttura u li tiġġenera l-ekonomija, tiġi appoġġjata sostenibilità Ewċija kif ukoll l-esplorazzjoni li Għawdex tkun konnessa ma' gżejjer oħrajn Mediterranji. Il-Ministru qal li pjanaru kruċjali u wara l-istrateġija l-Għawdex bl-isem ta' Gżira ta' Villaġġi permess l-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex, il-Gvern iddedika l-prijorità l-iżvilupp sostenibbli urban valur ta' 58 miljun minn fondi Ewropej taħt il-Fond Ewropew tal-Iżvilupp Reġjonali esklusivament tal-Għawdex. Fit-tmiem il-preżentazzjoni tiegħu il-Ministru temm jgħid li dan kollu qed iseħħ biex titkompla tissaħħaħ l-identità ta' Għawdex.